Mill-ewwel ta' April il-pubbliku jista' jagħmel rapport għand il-pulizija bit-telefon jew online mingħajr ma jmur l-għassa. Fi stqarrija l-Korp tal-Pulizija qal li bilan li l-pubbliku u l-pulizija jkunu protetti mill-imxija tal-coronavirus ħejja pjan ta' kontinġenza bilan li titnaqqas kemm jista' jkun l-espożizzjoni tan-nies. Il-Korp tal-Pulizija se jkun qed jimmodifika l-proċedura tar-rispons tal-Pulizija għas-servizzi mitluba mill-pubbliku. Għaldaqstant mill-ewwel ta' April, il-Pulizija se tkun qed tieħu rapporti mingħajr il-bżonn li wieħed ikollu għalfejn imur fl-ases. Dan se jsir permezz tat-telefon fuq 2294 jew online fuq is-sit pulizija.gov.mt/OPRS. Wieħed jista' jagħmel rapport billi juża l-app 112MT li titniżżel mill-App Store jew Google Play, jew inkella permezz ta' email pulizija@gov.mt. Dawn it-tipi ta' rapporti għandhom isiru biss għal reati li ma jinħtiġux l-assistenza immedjata tal-pulizija. Meta persuna tagħmel dan it-tip ta' rapport għandha tikkonferma l-identità u n-numru ta' kuntatt f'każ li l-pulizija jkollha bżonn tagħmel kuntatt magħha u jekk il-każ mhux wieħed ta' emerġenza. Min jagħmel rapport irid jikkunsidra l-rapport fals huwa reat punibbli bi proġunerija. Il-pulizija mbagħad tirrevedi l-każ u tagħmel kuntatt f'każ li jkun hemm bżonn ta' aktar informazzjoni, bil-każ ikun segwit permezz tal-email jew telefon. Il-Korp tal-Pulizija temm jgħid li se jibqa' impenjat biex ikompli bl-operat normali u jagħti servizz lill-komunità filwaqt li jittieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.